Għadna kif spiċċajna minn inkontru mal-Viċi President tal-Kummissjoni, Sur Timmermans, illi kien inkontru tajjeb ħafna, inkontru li nista' ngħid li kien pożittiv għax kellna l-opportunità li nitħattu fuq dak kollu li qed jiġri kemm ġewwa f'pajjiżna kif ukoll dak li qed jiġri fil-Parlament Ewropew u l-konsegwenzi li jista' jkollu kemm fil-Parlament fuq pajjiżna kif ukoll barra ma' Malta. Laqana tajjeb ħafna, tagħna l-opportunità li nispjegaw il-pożizzjoni tagħna u tkellimna wkoll fuq il-possibilità li jkun hemm inkontri oħra anke fil-qarib fejn ikunu nistgħu nibqgħu nesploraw dak kollu li qed jgħaddi minn fuq pajjiżna u kif dan qed jidher kif qed jintlaqa x'konsegwenzi jista' jkollu barra minn pajjiżna. Din il-laqgħa saret ftit wara li spiċċajna mis-summit tal-EPP li kien summit kostruttiv ħafna. Bħala Partit Nazzjonalista ovvjament għamilna l-kontribut tagħna wkoll u kellna l-opportunità li nitkellmu kemm fuq is-sitwazzjoni ta' Brexit kif ukoll fuq is-sitwazzjoni tal-migrazzjoni li l-pajjiżna tolqotna b'mod dirett. Pratikament il-pożizzjoni tagħna bħala Partit Nazzjonalista bħala Malta hija simili ħafna dik tal-Italja kif ukoll tal-Greċja u kellna l-okkażjoni li nitkellmu qrib ħafna kemm Silvio Berlusconi li għamel il-preżentazzjoni tiegħu u jiena segwejt eżattament warah kif ukoll tal-rappreżentant tal-partit min-naħa tal-Greċja. U nista' ngħid ukoll illi għamilna ħafna kuntatti fejn naħseb illi dawn nistgħu nibqgħu nużaw il-ħin tagħna ġewwa l-Ewropa permezz tal-EPP f'pożizzjonijiet bħal dak li għadu kif ġara f'dawn l-aħħar 20 siegħa illi bl-għajnuna tagħhom irnexxielna nissalvagwardjaw il-pożizzjoni ta' Malta ġewwa l-Ewropa, l-pożizzjoni ta' Malta f'dawk li huma s-settur tas-servizzi finanzjarji. Naraq billi ngħid ukoll li dalgħodu kellna wkoll importanti ħafna mal-President tal-EPP, Sur Don, illi wkoll marret tajjeb ħafna wkoll laqana u wkoll nedejna programm ta' kif nistgħu nibqgħu nikkooperaw flimkien ta' kif tista' tkun il-kontribuzzjoni tagħna iktar attiva fil dan l-attivitajiet li jsiru f'din l-organizzazzjoni li aħna għandna membri issa snin u kif ukoll huma jkunu jistgħu jgħinuna f'dawk li issa ħajkunu l-elezzjonijiet li ġejjin tal-membri parlamentari Ewropej.